Dan il-programm u parzjalment iffinanzjat mill-Fond tas-Soċjetà Ċivili. Iż-żgħażagħ u l-pensjoni. Ħafna drabi meta nitkellmu dwar pensjonijiet naħsbu fl-anzjani li wara karriera ta' xogħol irtiraw u għandhom dritt għall-benefiċċju statali, forsi supplimentat bi tfaddil jew xi skema privata. Iżda fir-realtà l-aktar li għandhom ikunu konċernati dwar is-sostenibilità tal-pensjonijiet mhumiex il-pensjonanti tal-lum, iżda iż-żgħażagħ. Kemm qegħdin inħarsu l-qudiem sabiex nassiguraw sistema ta' pensjonijiet illi tkun adekwata għall-livell ta' għejxin diċenti 30-40 sena oħra? Kemm huma konxji ż-żgħażagħ illum dwar din is-sitwazzjoni u x'hemm bżonn li jsir sabiex il-ġenerazzjonijiet illi tilgħin ukoll ikunu jistgħu jgawdu minn pensjoni fil-futur? F'sitwazzjoni fejn il-kontribuzzjoni tas-sigurtà soċjali qegħdin hemm sabiex jiffinanzjaw lil minur tirat illum mhux għada. Huwa fatt li din is-sitwazzjoni tolqot lil Malta, iżda mhux biss. Minkejja li hemm sistemi differenti ta' finanzjament f'diversi pajjiżi, din il-problema tolqot lilhom ukoll. Insemmilkom u nilqakom għall-programm tagħna illum fejn fil-fatt se nkompru niddiskutu s-suġġett tal-pensjonijiet din id-darba minn lenti żagħżugħa. Għal daqstant tal-programm tal-lum stidilna l-Istur Ġew Farrugia li huwa d-Direttur Ġenerali tal-MEA. Mbagħad għandna fil-fatt żagħżugħ għandna lil Thomas Buġejja illi qed jistudja liġi jgħid fl-aħħar sena is-sitt sena insellimlek. Inti wkoll il-President tal-KSU, Kunsill Studenti Università, jiġifieri illum nixtieqek li titkellem kemm il-perspettiva tiegħek personali bħala żagħżugħ, imma mbagħad ukoll anke mill-osservazzjonijiet tiegħek taż-żgħażagħ s'intendi ġewwa l-università. Fil-fatt l-ewwel mistoqsija se tkun proprju din: tħoss illi ż-żgħażagħ tinteressom il-pensjoni? Iva, naħseb ż-żgħażagħ speċjalment jiena nitkellem jiġifieri fuq studenti universitari, naħseb li studenti huma ż-żgħażagħ huma ewer li hemm ixu fuq il-pensjonijiet u li għandhom jibdew jaħsbu fuq il-biċċa tax-xogħol. Ġifieri naħseb li hemm ċertu awareness fuq il-pensjonijiet, naħseb interessom sa ċertu punt. Issa kemm qed issir jew le dik għada? Ovvjament, fejn il-pensjoni b'daħseb fuqha għal meta tibda taħdem, ġifieri diki. Ħafna mill-istudenti forsi l-universitari ma jkollhomx full time għandhom x'għandhom qed jistudjaw, però żgħażagħ oħrajn li jkunu din jaħdmu diġà, ovvjament jistgħu jibdew jaħsbu fuq il-pensjoni. Eżatt, eżatt, ġifieri meta tkun fuq fl-università huwa daqsxejn diffiċli forsi, però tajjeb illi diġà qed titqajjem kuxjenza anke personali. Kull wieħed jibda jaħseb għalija personalment. Fil-fatt se nistaqsik ġew għax aħna naħseb naħsbu li dan huwa suġġett li jolqod biss il-min qed jaħdem, il-min hu anzjan. Kif jaffettwhom u jidħlu fiha ż-żgħażagħ skont inti? Naħseb, meta nitkellmu dwar il-pensjoni u ġieli ngħidu il-problema tal-pensjoni, mhux li hija problema, il-problema hija s-sostenibilità tagħhom. Iktar tolqot liż-żgħażagħ milli l-pensjonanti tal-lum. Għax il-pensjonanti tal-lum huma covered. Il-pensjonanti tal-lum hemm il-pay-as-you-go, hemm jieħdu l-pensjoni, veru illi tisma' dwar l-adekwatezza tal-pensjoni jekk qed tlaħħaq ma' ħtiġijiet tagħhom jew le, imma l-pensjoni qiegħda hemm. Imma meta naraw l-isfidi li għandna s-sistema ta' pensjonijiet li għandna f'Malta, l-isfida qiegħda għall-ġenerazzjoni li ġejja. Il-ġenerazzjoni illi f'sitwazzjoni fejn għandek il-popolazzjoni qiegħda tikber, allura qed ikollna inqas twelid u fl-istess ħin in-nies qegħdin jgħixu iktar, il-proporzjon ta' dawk li jaħdmu ma' dawk illi huma rtirati ħajonqos. Allura ħajkun hemm inqas nies jaħdmu jekk jibqgħu l-affarijiet kif huma relattivament ma' dawk illi huma rtirati. Allura hemmhekk ħajkollok strain fuq is-sostenibilità tal-pensjonijiet. Issa biex nittakiljawha di bil-fors irridu nħarsu l-qudiem. Ma nistgħux nistennew il-qagħda tigrava mbagħad ngħidu ara hemm irridu nagħmlu xi ħaġa. Le, l-importanti hu illi nqajmu awareness minn issa fost iż-żgħażagħ u hemm metodi oħrajn illi mhumiex direttament relatata mal-pensjonijiet kif
nindirizzaw għadi situazzjoni. Per eżempju, ġi li tkellimni anke matul bis-sens jera l-importanza li jkollok aktar nies qegħdin jaħdmu. Għax bekk allura il-problema tittaffa. Aspett ieħor illi rrefera għalih ukoll kienet il-fatt illi llum għandek ħafna żgħażagħ li qegħdin idumu jistudjaw. Allura anke bħala kontribuzzjonijiet, jekk inti llum għandek persuna u qegħdin nippretendu bħala soċjetà miż-żgħażagħ illi jdumu jistudjaw sal-età ta' 24, 25 sena. Allura mbagħad ma nistgħux mbagħad nippretendu min-naħa tagħhom ukoll illi daw irkollhom xi 45 sena kontribuzzjonijiet biex jieħdu pensjoni. X'taħseb fuq dawn il-fatturi huma interessanti vera u sa ċertu punt. Fatt eżempju jiena 23 għandi għandi ma bdejt naħdem. Appuntu, appuntu. Titkellem fuq nies bħali. Iva. Tajjeb li tiġi indirizzata miż-żgħażagħ ukoll anke bil-parteċipazzjoni tagħhom stess u bl-idea tagħhom. Jiena naħseb li żgħażagħ huma aware li kif qed jgħid hemm daw li xhux ta' sostenibilità illi isma' f'erbajn sena oħra ħajkun hemm il-pensjoni jaf ma tkunx tista' tkopri il-living expenses tiegħek, jiġifieri jekk inti tkun drajt b'ċertu spending, ċertu lifestyle. Mbagħad ovvjament tistenna li ħatejx bil-pensjoni li jkollok, daw li xhuż li hemm illi ħajkollna aktar nies fuq il-pensjoni milli nies jaħdmu, ovvjament ħajkun hemm daw li xhuż li jisma' ma tistax ikun titaħseb għalik. Imma aħna qegħdin nindependu ftit mill-friskezza taż-żgħażagħ biex joħorġu b'xi idea oħra apparti dawk li diġà qed jiġu proposti. X'taħseb inti? Jien naħseb li trid iddaħħal ċertu mentalità u kultura ta' planning ahead. Jiġifieri naħseb li għandna bżonn naħdmu biex maż-żgħażagħ u mal-istudenti indaħlu din il-kultura li jisma' inti il-flus li taqla forsi tibda taħseb naqra anka jiġifieri minn kmieni biex tagħmel retirement plan jew skema ta' jiġifieri inti tibda taħseb biex tara. Personali għandha tkun din jew hija għandha tkun xi ħaġa mandatorja, x'taħseb inti? Jiena ma tantx nemmen l-affarijiet mandatorji, personalment nemmen li għandna nħallu kulħadd jagħmel li jrid fis-sens personali. Ġifieri jiena naħseb għandha tiġi mill-persuna nifsu illi jara li hemm bżonn jippjana għal qudiem. Ovvjament mhux kulħadd ħajasal għalija waħdu. Le, diki, allura mbagħad ħajkunu ta' piż fuq il-kumplement tas-soċjetà. Ġifieri jista' jkun ma tkun hemm xi ħaġa li tkun semi mandatorja, second pillar. U third pillar hija nerġgħu nintroduċuhom ftit u anke naraw kif jagħmlu sens f'dan l-aspett għaż-żgħażagħ. Il-kunċett tal-pillars tal-pensjonijiet hu illi l-istat bobligu ħanejdu hekk iħallas l-ewwel pilar. Voli il-first pillar hija l-pensjoni tal-gvern. Il-pensjoni toħroġ mis-Social Security u li tiddependi fuq il-kontribuzzjonijiet ta' Social Security. Issa għandek dik li jissejħu second pillar u third pillar. Is-second pillar tista' tkun occupational pension, voli li toħroġ bil-kontribuzzjonijiet tal-impjegat u anki ta' minn ħaddem. Għandek pajjiżi fejn għandek is-second pillar li hija mandatorja. Voli li barra l-first pillar għandek supplement ta' second pillar. U third pillar li hija volontarja li għandek skemi u prodotti finanzjari illi wieħed bażla tiegħu jista' jinvesti fihom. Differenza fundamentali bejn il-first pillar u l-oħrajn hi illi il-first pillar min qed jitfa' il-fondi fil-first pillar meta tinqata' għalna l-bolla, meta naħdmu, aħna l-bolla mhix qiegħda tinqata' għall-pensjoni tagħna. Daqsekku. Imma għall-pensjoni ta' dawk illi llum huma irtirati. Issa id-dilemma li għandha l-ġenerazzjoni żgħażuha llumi illi dawn iridu jisostnu il-first pillar għall-pensjonijiet ta' dawk illi huma irtirati illum. Però il-probabilità li jridu jaħsbu wkoll għal tagħhom. Iva. Biex il-qoddim jekk il-first pillar, il-purchasing power tagħha ma jkunx dak li jew jonqos, għaliex l-aspirazzjoni ċin huma? Hawn min għandu l-aspirazzjoni li l-first pillar tiggarantix il-lifestyle li kellek meta kont qed taħdem. Dan ma jistax ikun la f'Malta u laqqas fil-kumplament tad-dinja mhu possibbli. Allora jekk wieħed qed jaspira li jgħidlek imma jiena nixtieq li meta nirtira dija aspirazzjoni ġustifikata. Nibqa' ngħix fuq livell ta' għajxien bej wieħed u ieħor li kelli meta kont qiegħed naħdem. Allura tittaħseb għalija minn issa. Hemmhekk l-importanza tal-third pillar. Aħna bħala MEA dejjem issapportjajna illi jkun hemm inċentivi
mod partikolari għaż-żgħażagħ sabiex ikun hemm investiment fit-third pillar pensions. X'jaħdem għaż-żgħażagħ taħseb ġew semma l-aspirazzjonijiet u inti aċċennajt għalija wkoll fil-bidu li sabiħ li tibqa' tgħix bl-istess lifestyle li inti tkun drajt fih, speċjalment pereżempju fil-każ tiegħek. Ħatigradwa bħala avukat. Jekk il-bambin irid tibda taħdem bħall-avukat, il-paga tiegħek sa tkun ta' ċerta livell, jiġifieri inti ma tistax f'daqqa waħda minn hekk sa tmur. Ekku, jiena naħseb kif qal hemm is-second pillar u third pillar, jiġifieri affarijiet bħal speċjalment it-third pillar, jiġifieri fejn inti volontarjament tippjana għalik u l-quddiem. Naħseb li jagħmlu sens, għax jiġifieri inti ma setax ikun fil-li jkollok dan il-lifestyle imbagħad tasal f'punt fejn il-pensjoni tkun nofs jew kwart tal-paga li kien qabel. Naħseb jiena dawedu mexxu maż-żgħażagħ u mal-istudenti. Hija din il-mentalità. U jiena ma nemmen illi sa żgħażagħ tal-università din ma naħsibx illi hija problema u li hija diffikultuża biex jarawha. Naħseb illi jarawha u naħseb illi se jkunu responsabbli wkoll biżejjed għaliex qed jitilgħu imrawmin dan il-mod li sa jagħmluha. Jien jinkwetani s-settur liħor żagħżugħ, forsi li m'għandhomx il-possibilità illi ikunu jafu dit tip ta' informazzjoni jew forsi jiġu mill-ħuqa minn programmi illi jsiru. Fatt dar għani mhux iż-żgħażagħ kollha qegħdin l-università. Appuntu, appuntu. Għandi ħafna żgħażagħ, il-parti l-kbira taż-żgħażagħ li mhumiex. Daqshekku f'università. Kif qed nilħquhom minn dawn iż-żgħażagħ? Meta jippjana il-karriera tiegħu. Min jibda jaħdem kmieni għandu sa ċertu punt vantaġġ. Illi dan beda bil-kontribuzzjonijiet ta' età żgħira. Ara pereżempju llum biex tuħul pensjoni inti tkollok tal-anqas 40 sena kontribuzzjonijiet. Min beda jaħdem ta' 18 sena ta' 85 diġà għandu. Imma ma jistax jieqaf le? Le ma jieqaf, però għandu l-kontribuzzjonijiet kaver. Okay. Imma min għamel sa' 25 sena jistudja biex kollu 40 sena kontribuzzjonijiet. Irid ikollu 65. Għandek 65. Vuol diri daw jista' jkun li jintlaqtu b'mod differenti. Però il-fatt illi wieħed irid jaħseb għal xi income supplementari barra il-first pillar pension biex iżhom ċertu livell ta' għajxien, dak il-fatt jibqa' dik hija realtà naħseb illi s-soċjetà tagħna trid trid tiffaċċja b'xi mod. Ma jiena l-mistoqsija tiegħi hi kif se nilħqu lil kull żagħżugħ biex permezz ta' programmi, permezz ta' ġifieri programmi forsi anke mhux biskemi ta' tfaddil, imma din awareness. Ifhem, il-żgħażagħ jistgħu jintlaqtu b'ħafna modi u manjieri, ġifieri apparti l-midja tradizzjonali għandek l-internet u social media u l-Facebook, etc. Ġifieri kampanji simili jistgħu jsiru biex jintlaqat kulħadd. Però naħseb ta' punt li għandna nsemmu wkoll hija mbagħad il-paga tal-persuna, inti jekk ikollok paga li hija average jew below average, ma tantx tista' tfaddal meta inti il-paga ma tantx tisservik jekk inti l-paga ma servikx. Għax xahar, jiġifieri on the third week jispiċċjalek il-flus. Aħseb wara kemm ħadd faddal. Jiġifieri dik tittara wkoll inti jekk forsi jkun hemm min ikollu ċertu income jista' jaffordja li wara b'xi ħaġa on the side kull xahar. U jidħol xi skema simili. Però min ikollu paga baxxa u kważi qasi laħħaq mal-ħajja kif ir-realtà ta' uħud. Kif ir-realtà ċertu nies. Dawk imbagħad ovvjament ma setax ikollok third pillar żgur li le. Jiġifieri volontarjament min-naħa tagħhom imorru jfallu. Jiġifieri imbagħad hemm dik ir-realtà wkoll naħseb. Iva, iva. Miex realtà, nistgħu nagħtu is-soluzzjoni illi m'hemmx soluzzjonijiet faċli. Le. Imma s-soluzzjonijiet huma diversi. Għandek l-active aging illi fil-fatt fenomenu illi diġà qegħdin naraw f'Malta. Llum f'Malta hemm jidhirli ma 17,000 ruħ illi laħqu l-età tal-pensjoni però baqgħu jaħdmu, mhux neċessarjament baqgħu jaħdmu full time. Imma għadhom jaħdmu. Fost dawn hemm 1700 ruħ li huma nisa illi għadhom jaħdmu. Dina ma ħassejtix statistika fair tajn. Għaliex? Le, għax speċi meta nitkellmu hekk fuq l-ammont ta' nies li jaħdmu, speċi l-percentaġġ ta' nisa jidher żgħir. Imma aħna qegħdin nitkellmu għax qed jiżdied. Imma jiżdied. U naħseb illi wkoll qegħdin nitkellmu fuq nisa illi llum għandhom ċerta età li dawn 40 sen ilu d-dinja tax-xogħol miftuħa għal mara ma kienx daqshekk.
Voldiri, dan huma trends. Dan huma trends. Illi l-pajjiż ikun iktar kompetittiv u produttiv. Għaliex b'hekk inkunu nistgħu nżidu l-incomes, il-pagi, u b'hekk ikollok iktar nies illi jkunu jaffurdjaw il-third pillar, il-third pillar pensions. Għaliex kif qal tajjeb, hemm mhux kulħadd jaffurdja. U llum jiena nħoss illi qed nagħmlu ċertu demands kbar fuq il-ġenerazzjoni żgħażla. Żgħażla anke jekk vera. Għaliex, id-demands huma rriduhom ikompu jistudjaw aktar. Mbagħad minn rrid jibni familja nsemmu t-tfajliet, mela daw 24 sena dhom jistudjaw. Biex jibnu familja rrid ikollhom id-dar. Mela rridu jixtru id-dar jew jikru. Imma xorta għandhom spiża u preparamenti. Mbagħad l-istess jinri jaħsbu wkoll għal meta jirtiraw. Hemm ħafna deċiżjonijiet illi għaż-żgħażagħ mhumiex Mumiex faċli, le. Naħseb xi huma l-aspirazzjonijiet ukoll. Xi ħaġa li ma tgħinx ukoll hija li naħseb fil-ġenerazzjoni tiegħi sa forsi qed nitkellem minn osservazzjonijiet personali. Naħseb illi llum il-ġurnata ma għadx hemm dik il-kultura ta' tfaddil li kien hemm fil-ġenerazzjoni tal-ġenituri tiegħi, jiġifieri qabel forsi n-nies kienu jġemmgħu jixtru l-post tagħhom, jixtru l-art, etc. Llum il-ġurnata kulħadd jarana aktar short term. So meta jkoll meta għedna Italija, meta jkoll il-flus nsifer jew nixxi ħaġa sabiħa. Sekku, fil-fatt ħanaqbad ma dak il-punt. Ħanaqbad ma dak il-punt imbagħad anke forsi inkomplu niddiskutu ftit wara. Għaliex għandna ftit mistoqsijiet indirizzati lil żgħażagħ speċifikament fuq hekk. Ħa naraw il-mentalità żgħażuha kif qed tirreaġixxi llum il-ġurnata. Inti taħseb dwar meta tirtira u taħseb li meta tasal biex tirtira inti ser ikun hemm pensjonijiet? Ara, biex iweġġeb l-ewwel mistoqsija, personalment fuq l-ewwel waħda ma naħsibx fuq li ħa nirtira għaliex. Għax at the stage of my life jiena qed naħseb kif ħanfassal il-karriera tiegħi f'daw is-snin ħa nkun qed naħdem jiena, ġifieri ma naħsibx ġifieri għal meta ħa nirtira. Issa qattini mistoqsija mbagħad kif ir-rata sejra peress li il-popolazzjoni qed dejjem tikber u t-tfal qed dejjem jonqsu komparata ma' l-ħeġ tal-popolazzjoni. Naħseb ħadd tkun daqsxejn ta' problema, però naħseb li l-awtoritajiet għandhom xi tip ta' pjan għal din il-kwistjoni u naħseb jista' jkun hemm ċertu inċentivi fejn jidħol il-privat ukoll. Għalija personali li qatt ma ħsibt fuqha, jekk ikun hemm xi ħadd li forsi jaqbad li d-diskors huwa jaf naqbad id-diskurs ta' miegħu, imma għalissa dni ma naħsibx fuq hekk. U dwar it-tieni mistoqsija li saqsejni ġajem dubju jekk sa xar snin oħra għax ikun hemm pensjonijiet taħseb wara sa meta niġi biex nirtira jiena. Min-naħa tiegħi ħa ngħidlek, s'issa qam maħsib ta' fuq il-pensjoni għaliex qatt niżajra għad nirid nibda l-ħajja tiegħi, jiġifieri out of my opinion. It-tieni mistoqsija fil-verità le min-naħa tiegħi ma naħsibx li jkun hemm. Naħseb li min-naħa l-oħra għandhom jieħdu l-awtorità li jieħdu ħsiebha din il-ħaġa. Bażikament issa ma naħsibx fuq meta ħa nirtira, aktar nifoka fuq il-ġejjieni u li qed nagħmel bħalissa. Imma once li meta nikber fil-ġejjien il-popolazzjoni llum il-ġurnata dejjem qed tikber, tfal din joqsu l-kbar dejjem qed jiżdiedu ġifieri u naħseb li l-qudiem rridu naħsbu għalih aħna jew ikun hemm xi triq oħra biex forsi tgħinna li ngħaddu milli għaddew huma. Illum il-ġurnata vera kibbert l-popolazzjoni ma naħsibx li ħajkun hemm biżejjed fejn itlu aħna wkoll. Għalissa naħseb għad niżajra biex nibda naħseb fuq il-pensjonijiet, ma naħseb għażmin li nasal għall-pensjonijina rridu naħsbu aħna li għax naħseb iktar ma jgħaddi żmien iktar qed jonqsu tfal u naħseb mhux se jkun hemm min jaħdem biex jaħallas għalina għall-pensjoni. Tajjeb, hemmhekk smajna perspettiva żgħażuha illi kif aċċennajna wkoll anke qabel iż-żgħażagħ mhux qegħdin kollha l-università, ġifieri inti tittara il-peace illi għandu kull żgħażugħ illum il-ġurnata f'pajjiżna. Thomas, inti semmejt anke fil-fatt qabel il-kultura, l-mentalità taż-żgħażagħ illi sa ċertu punt laqqas għandi l-gatt illi ngħid kontrija il-fatt li dawn jekk ikollhom xi ħaġa qed ittejx ukoll. Għax ħafna qiegħ ngħidu kif inhi naħseb is-soċjetà Maltija telat b'tali mod u maniera li ġieli kien hemm min ma gawdix meta kien żgħir
Umbat jispiċċa jrid igawdilek fleta. Fimt li ġibil qatt naqbel magħha ħafna dik jien li tajjeb li jgawdu. Kif sa nibbilanċjaw dawn iż-żewġ affarijiet? Għandek il-kultura taż-żgħażagħ li qed tinbidel minn kif konna fi żmien l-antik li nfadlu bħala Maltin. Imbagħad għandek l-element li jekk inti mhux sa taħseb u sa tkun sa ċertu punt traskurat, ħatpattija u ħatbati meta tkun anzjan. Ħa nara Thomas l-ewwel xi jgħidli. X'taħseb? Kif ħa nibbilanċjaw? Naqa' diffiċli, naħseb understandable kif tgħid inti li aħna żgħażagħ ngawdu għax il-ħsieb huwa isma' jiena qed niżgħajr issa so issa nista' nsiefer, issa nista' noħroġ, issa nista' ngawdu. Jiġifieri dak huwa il-frame of mind. Ovvjament naħseb jiena biex tibbilanċja tnej qed isir ċertu investiment personali fl-abiltajiet tiegħek, jiġifieri dak mhux qed ngħidlek kulħadd imur l-università, ma jiena naħseb li kulħadd għandu jara x'jista' jagħmel biex jimprovja eċetera, jiġifieri biex ikollu potenzjal jiġifieri li f'kull linja li tista' tkun biex inti isma' jkollok job jew ikollok karriera li trendilek biex imma tfaħħar mill-aħħar jekk titgawdi bil-forsi jekk titgħamel ma sax tgawdi paga ridotta, paga żgħira ġifieri jew tittara kif ħa tagħmel biex tolli l-inkam tiegħek b'xi mod, jew ikellha ma sax ovvjament naħseb tibbilanċjawx. Li tgawdi wkoll jista' jkun forma ta' investiment. Jiena liż-żgħażagħ isifru huwa importanti ħafna għaliex jiftħu l-orizzonti tagħhom u jitgħallmu. Naħseb is-safar huwa ingredient essenzjali għall-edukazzjoni tal-lum. Anki biex ikunu biex jaħdmu aħjar wara kollox. Illum għandna żgħażagħ ukoll li huma mobli fis-sens li jaħdmu Malta, jagħmlu żmien jaħdmu f'pajjiżi oħrajn. Meta għamilna l-programm fuq l-Erasmus, tkellimna dwar l-esperjenza ta' xogħol f'pajjiżi Ewropew, esperjenza ta' studju ukoll. Allura dawn huma kollha aspetti importanti, imma naħseb li l-essenzjalu il-bilanċ, illi dak li jkun ma jistax jgħix għallum biss. Imma irid jaħseb il-qudiem. Issa, irid jaħseb, mela, jekk nitfalkom din mistoqsija u tajdu li l-opinjonijiet tagħkom, meta fil-każ tiegħek, pereżempju, meta Thomas tħossha reali bħala età illi inti taħseb li tista' tibda taħseb biex tkun komdu u biex fl-istess ħin taħseb għal quddiem. Jien naħseb l-età 30 I would say titkun wara li xtrajt jew investejt f'post fejn toqgħod u once li għandek ċertu stabilità ta' income f'karriera fejn tgħid tisma' jiena hawnhekk qed naħdem so nista' navvanza hawnhekk. Once li jkollok ċertu stabilità ta' income u ta' professjoni u job li jkun, naħseb mod hemmhekk tista' tibda tgħid tara okej għandi daw il-flus mela dal-kwart ħanfadlu. Qabel dak ma naħsibx tista' tfadda. Tajjeb, kienet importanti din l-istaqsija. Issa li sa nistaqsilek ġew taħseb illi din hija kwistjoni ta' aktar mod tibda kmini aktar ħatkun vantaġġuż u x'idea għandek fuq età? Importanti mhux neċessarjament tibda kmini, tibda tfaddal minn jkollok 16-il sena għal pensjoni, għax minn ikollu 16-il sena mhux qed jaħseb meta jkollu 65. Imma tajjeb illi għall-inqas tkun konxju tas-sitwazzjoni, tkun konxju tal-problema. Għax bekk mingħajr ma trid tibda taħseb fiha. Kif qal Thomas, ikollok 30 sena, tgħid jiena ħafna nies għall-inqas jgħidu għandna l-postana qegħdin inħallsuh li hu fih innifsu. Il-proprjetà fiha nfisha hija asset. F'Malta għandna 80% tal-familji li għandhom id-dar tagħhom. Mentri f'pajjiżi oħrajn dak il-proporzjon huwa fer minqas. Sa barra minn Malta għandek sitwazzjoni fejn ħafna mill-anzjani irridu jħassu l-kera wkoll. U dik tiklilhom ħafna mill-pensjoni. F'Malta ħafna mill-anzjani eżistenti li għandhom il-proprjetà tagħhom m'għandhomx il-kera xi ħalsu. Allura dawn huma kollha deċiżjonijiet illi meta wieħed jaħseb minn qabel, meta jieħu deċiżjoni pereżempju hekk ikollux proprjetà tiegħu jew le, dawn ħajaffettwaw imbagħad l-affordability tal-inkam tiegħu l-quddiem. Grazzi ġew, grazzi lilek Thomas, naħseb illi b'mod u maniera kif iddiskutejna fil-ftit ħin illi kellna mhux biss qajjimna koxjenza imma anke tajna ftit idejat
ta' meta, kif, xħajamil zazuħ u dan huwa importanti ħafna li x'kollox irid ikun fil-ħajja. Aħna semmejna l-kelma bilanċu u naħseb dikija l-ħaġa illi wieħed irid jaħseb fuqha u jkun ċert illi jagħmel fil-ħajja, iżomm il-bilanċ bl-affarijiet u l-aspirazzjonijiet li jixtiequ bħala żagħżugħ bħala persuna. Grazzi minn qalbi, grazzi nawguralek. Aħna nagħmlu l-appuntament tagħna għal magħkom bħallum ġimgħa. Nsellmilkom. Mea tagħti servizz ta' assistenza lill-employers waqt proċess ta' medjazzjoni, arbitraġġ jew waqt każi li jkunu qegħdin jinstemgħu quddiem it-Tribunal Industrijali. Għal aktar informazzjoni ċempel fuq dan in-numru jew sibuna fuq Facebook. Dan il-programm jirringrazzja lil Hotel Fenicia, Studio 9, List Roma għal ħwejjeġ tiegħi u ta' Dr. Charlotte Camilleri. Makeup by Shasha, grazzi għal Chemimart bi prodotti Lancome. Dan il-programm u parzjalment iffinanzjat mill-Fond tas-Soċjetà Ċivili.